Il-ġimgħa d-dieħla s-sekondarja tal-Kulleġġ San Albert se tkun qed tiftaħ. Dan sar magħruf minn sqarrija pubblikata mill-Amministrazzjoni tal-Kulleġġ St Albert hekk kif ġie spjegat li t-timetable issa tlestiet. Dan ifisser li l-primarja tal-kulleġġ mistennija tiftaħ it-tlieta 27 ta' Settembru u l-għada l-erba' se tkun qed tiftaħ l-iskola sekondarja. Huma qalu li f'dawn l-aħħar ġimgħat kien hemm dewmien fil-preparazzjoni għal ftuħ tas-sena skolastika minħabba li l-amministrazzjoni tal-kulleġġ ma kellix aċċess għal xi informazzjoni importanti. Madankollu spjegaw li issa fadal biss l-aħħar preparamenti. Il-kulleġġ insista li l-istudenti jibqgħu l-prijorità ewlenija tagħhom f'din is-sitwazzjoni. Dan kollu wara li l-Kulleġġ San Albert ressaq il-qorti lill-Union tal-Għalliema biex ma jkunux jistgħu jobbligaw iktar direttivi għal membri tagħha. L-MUT sostniet li din l-azzjoni mhix se tkun qed tintimida lill-membri tagħha. Intant l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal qal li jinsab imħasseb dwar is-sitwazzjoni fih dan il-kulleġġ hekk kif l-inċertezza li qed jiffaċċjaw it-tfal mhix fl-aħjar interess tagħhom. Qalu li wara sentejn ta' tħarbit minħabba l-COVID-19 it-tfal qatt ma kellhom jitpoġġew f'sitwazzjoni bħal din li qed toħloq stress u ansjetà fuq it-tfal u l-ġenituri. Dan filwaqt li temmew jgħidu li l-istudenti għandhom dritt li jibdew sena skolastika ġdida f'ambjent seren.